li ndaħħal lura l-għaqda, jew li nżomm l-għaqda. L-għaqda fil-partit, nemmen li hija kruċjali biex tista' tagħmel il-bidliet biex tista' tistabilizza l-pajjiż ukoll, tibda kollox jibda mill-iktar ħaġa sempliċi però fl-istess waqt komplikata li żżomm l-għaqda fil-partit. U jekk kien hemm nuqqasijiet, fl-għaqda titterġa' tibnihom, titissaħħaħhom anzi dawk il-fatturi ta' għaqda. Nemmen illi l-għaqda tik is-saħħa li tagħmel il-bidliet, tik is-saħħa mal-eruq tal-partit. Huwa importanti hemmhekk li nerġgħu naħsbu u nerġgħu mmorru lura l-eruq tal-partit. F'mument ta' diffikultà, inti titmur għal prinċipji ewlenin li jmexxu lil dan il-partit fosthom prinċipju tal-ugwaljanza, prinċipju tal-għaqda, prinċipju tas-solidarjetà. U hemm diversi prinċipji oħra li tant jagħmlu dan il-moviment u dan il-partit b'saħħtu. Ma titmur lura dejjem lejn l-eruq. L-eruq għax l-eruq tal-ġustizzja soċjali, l-eruq ta' rispett lejn il-fqir, rispett lejn il-batut, u tiskanta kemm dak il-fatt li inti mort lura lejn l-eruq jgħinek imbagħad meta tiġi fuq tmexxija fuq livell nazzjonali. Tgħidu waħda għandha x'taqsam mal-oħra ngħidlek il-iva. Għaliex meta inti għandek partit maqut, meta inti għandek grupp parlamentari maqut kumpatt flimkien, meta inti għandek il-membri tal-partit maqudin miegħek, meta għandek id-delegati tal-partit, l-istruttura kollha tal-partit miegħek, dik ittik ħafna saħħa u ħafna enerġija biex tista' tagħmel il-bidliet fuq livell ta' pajjiż. U hija xi ħaġa li dejjem hemm fiha dejjem ħdimt biex saħħaħ tal-għaqda da sentejn u nofs partikolarment fejn membru parlamentari. U fis-snin ta' qabel x'inhi nimmili tassa fil-Partit Laburista għal snin twal. Bażikament bdejt involvi ruħi sew minn 1996 u bqajt involut sal-ġurnata tal-lum mid-2010 dejt zitt il-kontribut, bażikament għamilt bejn isu 2010 il-qoddim, kont wieħed mill-iktar uċuħ li kien jibgħat il-partit fuq il-mezzi tax-xandir. U dejjem naħseb għamilt il-messaġġ wassaltu b'mod dinjitu u wassalt il-messaġġ tal-partit. U fuq livell ta' pajjiż li tidħol lura l-għaqda nazzjonali. Erġajna għaqda. Imma hija importanti l-għaqda nazzjonali segwejt id-diskors li għamel il-President tar-Repubblika fjum ir-Repubblika u naħseb laqgħet il-musmar fuq rasu. L-ewwel aspett li rridu ndaħlu lura ta' malajr hija l-istabilità u l-istabilità ġiba billi jkollok l-għaqda nazzjonali. L-għaqda bejn il-poplu kollu, għaqda li f'dan il-moment naħseb hija ftit imxelfa, kolli ngħid. U ma nistgħux niġħduh dan il-fatt li għandna tixlif fl-għaqda sa mhux qed ngħid li aħna pajjiż li hu nkisser, assolutament le. Aħna għandna pajjiż illi minħabba dak illi ġara u jaf kulħadd illi ġara kien hemm aspetti fejn l-għaqda xxelfa. U allura l-ewwel priorità tiegħi jekk niġi elett fil-kariga ta' mexxej tal-Partit Laburista u Prim Ministru tkun illi nkompli nsaħħaħ dik l-għaqda, illi fejn hemm it-tixlif ta' dik l-għaqda nara x'irrid isir biex dik l-għaqda terġa' tissaħħaħ. Għandi l-ewwel miżuri li jridu jsiru biex iġibu lura dik l-għaqda qegħdin ċari f'moħħi fosthom illi terġa' tiddaħħal kemm jista' jkun malajr fiduċja fl-istituzzjonijiet, għandna istituzzjonijiet li jaħdmu tajjeb. Ma nitilqux fl-iżbal li ngħidu għandna istituzzjonijiet imkisra, għax mhux il-każ. Għandna istituzzjonijiet li f'ċertu aspetti jistgħu jaħdmu aħjar. Korp tal-Pulizija. Għandna korp tal-Pulizija mkisser? Le, għandna korp tal-Pulizija li huwa effiċjenti u li kien tajjeb fil-investigazzjonijiet li għamel kien tajjeb fil-mod kif tresqu ċertu persuni, l-qorti tul is-snin fuq diversi reati, hemm fejn jista' jsir aħjar. Jien qed ngħid fejn huwa tajjeb ejja nikkonsolidawh. Fejn hemm li jista' jsir aħjar ejja nsaħħuh. Naħseb dak huwa l-mod. Ma ninsewx ma nippruvawx inkissru dak li bdejna f'dawn l-aħħar snin. Għax ikun l-ikbar żball li nistgħu nagħmlu. Għax dak li bdejna flimkien jien komparti minn dak li bdejna. Ġifier ma nistax illum nipprova nkisser u nwarrab dak li sar b'mod tant tajjeb. U naħseb punt ieħor ukoll li hu importanti ma nagħmlux l-iżball li naħsbu li qegħdin f'elezzjoni ġenerali f'dan ix-xahar. Aħna il-programm tagħna fil-gvern huwa mfassal, huwa miktub diġà, huwa miktub fi ftehim li għandna mal-poplu li huwa l-manifest elettorali tal-2017, jiġifieri il-miżuri ta' kif jew jien jew id-Deputat Prim Ministru se nkunu qed immexxu jekk niġu eletti bħala Prim Ministru. Huwa imfassal u marbut f'dak il-ftehim li għandna mal-poplu. Dak huwa l-manifest elettorali tagħna u ma jfissirx li l-manifest elettorali jinbidel għaliex se jkun hemm Prim Ministru ġdid. Le, il-manifest jibqa' dak illi huwa manifest tajjeb, manifest li qbilna l-koll miegħu 37 membru parlamentari li llum niffurmaw il-grupp parlamentari u rridu nimxu miegħu. Jiġifieri aktar nemmen li din il-kampanja f'dan ix-xahar li fadal għall-elezzjoni ta' mexxej tal-Partit Laburista tkun iffukata fuq l-implementazzjoni ta' dak il-programm elettorali tal-manifest elettorali li ndaħlu lura l-għaqda fil-pajjiż, li nsaħħu l-ġustizzja fil-pajjiż
U iva, ndaħlu d-disciplina, ndaħlu s-serjetà, ma dak jettibni fuq il-manifest elettorali, toħloq iktar għodot biex issaħħaħ kif se jiġi implementat il-manifest elettorali. Però mhux taqilbu ta' taħt fuq. Dik naħseb jekk f'xi mument, inkluż jekk inkun jien, nippruvaw naqilbu ta' taħt fuq dak il-manifest, jew noħorġu b'xi proposti illi jaqilbu ta' taħt fuq dak li hemm fil-manifest, naħseb illi nkunu qegħdin f'direzzjoni żbaljata. Bħala partit nemmen illi għandna ndaħlu iktar enerġija, ninjettaw iktar enerġija u iktar ħajja fih. Ir-realtà tal-lum turik u hija konsegwenza tal-fatt li aħna fil-gvern. Illi l-partit jieħu l-enerġija jerġa' jiġi vibranti fl-aħħar 3 xhur, 4 xhur, 5 xhur, 6 xhur ta' qabel elezzjoni. U għaliex mhux għax nittraskuraw il-partit jiġri b'xi intenzjoni ħażina ma tkun iffukat fuq il-ħidma tal-gvern u dik tifhimha u tiġri dejjem. Però nemmen illi dik l-enerġija fil-ħidma tal-partit tibqa' hemmhekk għal 5 snin kollha, l-leġislatura sħiħa. Kif tagħmilha? Tagħmilha fost oħrajn billi tagħti vuċi ikbar lill-partit. Billi l-partit ikun jipparteċipa fil-policies li jridu jitfasslu fuq livell nazzjonali. Ma jfissirx li l-partit jiddetta li l-gvern x'għandu jagħmel, imma l-partit irid ikun vuċi li l-gvern obbligat jismagħha qabel ma jiddeċidi dwar il-policies tiegħu. U naħseb dik hija xi ħaġa li anke ħafna delegati tal-partit jgħidu ilu, anke membri tal-partit. U anke nies li mhumiex membri imma jemmnu fl-ideal tal-Partit Laburista. Ma aħna ma niġu konsultati qatt jekk għaddejja l-argument policy li tirregola aspett tal-planning. Aħna ma niġu mismuha qatt jekk qed nitkellmu fuq emendi fil-liġi dwar drittijiet ċivili, biex nagħti eżempju. Aħna ma ninstemaw qatt u hemm tant nies li lesti jikkontribwixxu b'idejat b'involviment ieħor, ejja ninvolvu aktar in-nies, ejja noħolqu messaġġ li ejja nagħmlu l-politika min-nies għan-nies. U jiena f'din il-kampanja qed nipprova nwassal dak il-messaġġ ta' kampanja sempliċi, ta' kampanja li ssir min-nies għan-nies mhix xi kampanja li tagħmel li xi business community u tmexxini xi komunità waħda jew oħra, dik kull rispett li business community, però nemmen illi fil-politika titħalli lin-nies imexxuk. Anzi, tkun inti li tmexxi lin-nies u n-nies jigwidawk ukoll. Jiena nemmen ħafna f'din il-livell ta' interazzjoni. M'għandix stil li ngħid jien għall-mexxej jien naf kollox u dak li ngħid jien. Le jien nemmen illi persuna li tallimt ħafna, fadallix nitgħallem u nħobb nisma' ħafna xejdu lin-nies għaliex meta inti tkun viċin lin-nies viċin l-eruq il-grassroots. Titgħallem u tesperjenza aħjar x'qed iħossu. U x'qed iħossu n-nies f'livelli t'isfel tas-soċjetà. Jgħinek tfassal policies, jgħinek tfassal direzzjoni għal pajjiż li tkun waħda naħseb li tkun b'saħħitha ħafna x'meta inti qed tara x'għandhom bżonn iż-żgħir, x'għandu bżonn il-batut, ħadd tieħu deċiżjonijiet aħjar. U fejn naħseb tgħid li sejtni fuq livell ta' pajjiż? Fejn naħseb li morna ftit żgħira żmerġ? Jien naħseb li nkwitt tal-lum, orrejt huwa marbut ma' każ partikolari u ma' każijiet partikolari. Ma nemminx li fir-realtà huma dawk il-każijiet fihom infushom li waslu għal din is-sitwazzjoni. Dak li wassal għal sitwazzjoni tal-lum kien li tbedna mill-eruq li sawruna. U l-eruq mhux qed nitkellem għal laburisti biss ħankun ċar ħafna qed nitkellem fuq il-ġustizzja soċjali, il-prinċipji tal-mobilità soċjali, hemmhekk tbedna ftit. Tbedna għaliex fil-waqt li hu kruċjali li żżomm il-business community għaddejja b'saħħtu, fil-waqt li hu importanti li ma nippruvawx noskuraw il-business community għax mingħajrha il-pajjiż imur lura granċ. Ġifieri importanti li aħna l-business community nibqgħu nagħtuha fejn timraħ, fejn timxi l qudiem nagħtu kull opportunità, mhuwiex xi ħaġa ħażina l-business community saret kelma faċli li ngħidu għax in-negozjanti ħaġa oħra, ħafna negozjanti li huma onesti, ħafna negozjanti li jaħdmu għal ġid tal-pajjiż, jaħdmu għall interess tagħhom ukoll hija xi ħaġa minn hawn id-dinja ma ġara. Imxejna wisq, fil-waqt li mxejna jew ersaqna wisq viċin il-business community. F'mumenti minnhom jiena nħoss li insejna ftit lil dak l-individwu li għandu paga ta' 800 fix-xahar u għandu kirja ta' 700 fix-xahar. Da realtajiet. Jew għandu paga ta' 1000 euro fix-xahar u kirja ta' 600 fix-xahar u jgħix ġo toqba. Dak naħseb bejna isna f'mument minnhom dejna nħossu li mhijiex taqstant problema reali. Meta r-realtà turi li iva hija problema reali. Realtajiet bħal l-immigrazzjoni li kulħadd jiddejjaq jitkellem dwarhom għax mhumiex suġġetti popolari, huma realtajiet. Ejja nitkellmu dwar dak ir-realtajiet. Għandi soluzzjoni għal kollox le. Imma għandi l-impenn, u għandi r-rieda, u għandi l-ħeġġa li naħdem fuq is-suġġetti li jistgħu ma jkunux daqstant popolari ma l-nies hemm barra tgħidu natkellmu fuqhom u ndirizzawhom. Tiddejqux tindirizzaw il-fatt li l-kirjiet huma għolin, tiddejqux titkellmu fuq kirjiet li mhumiex affordabbli, housing mhux affordabbli.
U nemmen li minn hemm irridu nibdew. Fil-mument li nindirizzaw dal-issues ħanġibu l-partit lura qrib lejn l-eruq tiegħu, fil-mument li ġibt lill-partit qrib l-eruq tiegħu, ġibtu qrib l-eruq tal-poplu kollox, maġġoranza tal-poplu x'inhi, poplu bieżel, poplu onest, poplu li jħobb lil pajjiżu, poplu sempliċi ġifieri li jgħix ħajja sempliċi ma fl-istess waqt ħajja tal-familja, ħajja ta' fejn biberija b'saħħitha, u nġibu l-għaqda. Kif inġibu dak l-aspetti jirnexxilna nagħmlu dil-formula li tidher komplikata fil-fatt mhijiex. Ma taqqat kollox mill-kien u nimxu l-qudiem. L-ewwel bidla kbira li tissir huwa li jkollok persuna u persuni kredibbli fit-tmexxija tal-pajjiż, kredibbli bil-mod kif jimxu, kredibbli fl-integrità tagħhom, kredibbli fis-serjetà, fil-messaġġ ta' dixxilpina li jittrasmettu minn hemmhekk tibda. Milli l-poplu jkollu fiduċja f'min qed imexxih, fiduċja fil-mexxejja tiegħu qed nitkellem fil-plural, mhux biżball. Jien ma nemminx f'kunċett f'partit ta' mexxej wieħed. Mexxej wieħed irid ikun hemm imma tmexxija mbagħad tkun kapaċi inti titrasmettiha fuq il-bqija tat-tim tiegħek f'dan il-każ il-grupp parlamentari u mill-grupp parlamentari wkoll tiddelega aktar aspetti ta' tmexxija fl-istrat aktar l-isfel ukoll. Jien nemmen ħafna f'dak l-istil ta' tmexxija li mhux kollox ikun iċċentrat ma' wieħed li jisu il-wieħed kollox hu, ma' f'stil ta' tmexxija illi jiftaħ u jagħti kull opportunità kemm lill-membri parlamentari dak li huma fl-eżekuttiv, dak li huma fil-backbench, u għaw nsellem ħafna l-backbench tagħna x'għandna backbench b'saħħtu ħafna. Backbench b'saħħtu ħafna li hu entużjast li jimxi l-qudiem, li hu entużjast li f'kwalunkwe kariga jew oħra jagħmel il-bidliet li għandna bżonn. U iva saqsejtni x'bidliet irrid nagħmel jew irridu nagħmlu flimkien, anzi rridu nagħmlu flimkien, biex inġibu lura l-fiduċja illi naħseb hija mxelfa ftit mill-fażi kbar tal-pajjiż. Realtà. L-ewwel ma rridu nibdew nirrikonoxxu dik ir-realtà li jkollna persuni li huma kredibbli u kompetenti li jistgħu jġibu dak il-bidliet. U l-ewwel bidla li jiena nħoss li għandha tiġi implementata hija waħda mill-ewwel bidliet li ndaħlu lura s-sens ta' ġustizzja. Is-sens ta' ġustizzja jidħol lura billi l-poplu jafda fil-korp tal-pulizija tagħna u hemm ħafna tajja fuq xiex nibnu. Li mhux qed ngħid ejja nkissru l-korp tal-pulizija u nibnuh mill-ġdid. Imma ejja nibnu fuq li hemm bidliet li jridu jsiru. Hemm bidliet illi jiena nħoss li huma kruċjali li jsiru imma jibnu fuq il-pożittiv li diġà hemm. Nemmen li hemm bidliet ukoll jistgħu jsiru fis-sistema ġudizzjarja tagħna għamilna ħafna pożittiv għamilna u nemmen li saħħaħna bis-sew is-sistema ġudizzjarja. Imma fadal ukoll elementi x'iridu jsiru hemmhekk, fadal ukoll bidliet li jridu jsiru. Fil-mument li aħna ma barra nikkonsolidaw u nagħtu fiduċja sħiħa lil parti tal-investigazzjoni, il-parti tal-prosekuzzjoni, il-parti li tikkonċerna s-servizzi segret, il-parti li tikkonċerna l-awtoritajiet investigattivi kollha. U l-parti li mbagħad mill-prosekuzzjoni tieħu għall-qorti u allura tiġi l-parti ġudizzjarja, l-parti li tiddeċiedi dwar każijiet individwali. U li l-ġustizzja tissir mingħajr uċuħ. Dak importanti li l-ġustizzja ma' Melvin timxi mod u ma' Robert timxi bl-istess mod. Naħseb dak huwa l-kunċett fundamentali ta' ġustizzja li hija għamja għal kulħadd. Fil-mument li ħanibgħatu dak il-messaġġ b'saħħtu fuq barra, jidnemmen is-sitwazzjoni tinnormalizza ruħha sa tgħidli f'ġimgħatej le, ħajkun hemm bżonn xhur ta' ħidma u ħidma intensiva. Però xhur ta' ħidma illi jekk inti tkun iffukat, jekk tkun taf topera wkoll timmanuvra b'sens legali wkoll realtà huma bidliet tas-sadna ta' dritt li rridu nagħmlu meta tasar u din hija rule of law, is-sadna ta' dritt li tant smajna dwarha ma dik hija u nemmen illi bħala avukat forsi għandi dak il-vantaġġ ukoll li ħdimt ukoll ħafna fid-dritt amministrattiv illi naf x'inhuma eżatt il-bidliet li jridu jsiru jekk hemm bidliet fil-korp tal-pulizija f'ħatra ta' kummissarju, fil-mod kif jiġi magħżul il-kummissarju, għandi idea ċari ta' kif trid issir, diġà spjegajt dwarhom dawn l-idejat, il-ħatra tal-kummissarju, anke wkoll riformi fil-ġudikatura, il-mod kif jiġi maħtur il-Prim Imħallef, naħseb hemmhekk hija għandi idejat li jimxu ftit lilin mis-sistema preżenti li għandna għamilna diġà ħafna bidliet tajbin u nsellem il-Ministru Owen Bonnici fost oħrajn li wettqu ħidma tajba ħafna li introduċa bidliet b'saħħithom fil-mod kif tinħatar il-ġudikatura. Imma fadal xi jsir, fl-aħħar mill-aħħar il-proċess tas-sadna ta' dritt huwa proċess dinamiku, ġifieri dak li huwa llum nistgħu nagħmlu xi ħaġa perfetta llum. U s-sena d-dieħla ngħidu fadalx nirranġaw. Għax huwa proċess fluidu, proċess li jimxi, jien qalbi maqtuwa xejn, anke x'qed nopera fl-erja li nkomdu fiha, ġifieri hija erja li nħobba ħafna l-qasam legali u nħares il-qudiem b'entużjażmu fil-verità li nagħmluhom dawn il-bidliet. Ilha ħafna ġo fijek miegħi innifsu anke meta niddiskutu, nemmen li jridu jsiru, ġifieri kieku ma nqalax dan il-każ,
Jiena nemmen ħafna li kien hemm bidliet li rridu jsiru. U nemmen ukoll fi skrutinju parlamentari aktar wiesa ta' karigi, daħħalna aħna il-Public Appointments Committee bħalissa huwa preżedut minni, illi jiskrutinja ċertu karigi, pereżempju chairpersons ta' entitajiet, l-lista ta' persuni li jridu jiġu skrutinati mill-Kumitat Parlamentari nemmen li tiżdied. Tiżdied fost oħrajn billi tinkludi l-Kummissarju tal-Pulizija. L-iskrutinju parlamentari fisser li qed nagħtu vuċi aktar in-nies illi jistgħu jkunu parti fil-proċess parteċipattiv fir-riformi li jsiru f'pajjiżna. Jien nemmen li l-poplu għandu jkun involut fir-riformi li jridu jsiru, anke fir-riforma kostituzzjonali. Ejja nagħtu vuċi lin-nies ħalli jipparteċipaw. Kostituzzjoni hija tan-nies. Hija l-ogħla liġi tal-pajjiż, il-liġi suprema fil-pajjiż imija il-Kostituzzjoni tan-nies. Ejja nagħtu vuċi lin-nies. Jien ma nafx kollox, in-nies ma jafux kollox, membri parlamentari ma jafux kollox. Meta wieħed jagħmel sforz kollettiv, nemmen li nistgħu nimxu ħafna ħjar il quddiem. Taħseb iktar milli kwistjoni ta' strutturi tista' tagħmel fl-aħħar mill-aħħar. Taqa' dejjem għall-individwu u l-individwi. Hija kwistjoni tal-integrità li għandu l-individwu. Jiena nista' kważi kemm għaddek hemm spjegajt riformi li jistgħu jsiru. Tista' tmur għall-modell fiċ-ċirkostanzi tal-lum ma jaħdimx. Imma jista' jkollok modell magħmul fuq is-sistemi passati, kemm fil-korp tal-Pulizija, anke fil-ħatra, kemm fil-ġudikatura, stajna bqajna s-sistema l-antika li kien hemm taħt il-Gvern Nazzjonalista. Imma fl-aħħar mill-aħħar l-individwu, ġifier kemm l-individwu jaspira dik is-serjetà, jaspira l-integrità, illi jista' jmexxi l-affarijiet il quddiem. Issa, is-sistemi jew l-individwu aħjar li ngħid li l-individwu fallew, jien ma nemminx li kellna kollha tas-sistema, kellna kollha sta individwi jew nuqqasijiet, u f'ċertu każijiet nuqqasijiet kbar ta' individwi li waslu biex is-sistema tiġi danneġġata, tiġi ssir l-ħsara. Issa inti x'tista' tagħmel? Tista' toħloq struttura aktar watertight. Jew tista' tkun aktar iggalbat u prudenti fl-għażliet li tagħmel. Ġifieri waħda mill-funzjonijiet prinċipali illi kellna fil-gvern jew mill-karigi hija dik ta' Chief of Staff tal-Prim Ministru. Ħafna nies qed isaqsu x'ġara minnha din il-kariga. Fil-verità, iċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru ilu li ngħata setat kważi daqs Ministru minn żmien il-Prim Ministru Fenek Adami. Ġifieri ma kienitx xi kariga li evolvit kif evolvit taħt dan il-gvern. Ir-realtà turina l-passat politiku, l-esperjenza politika turina li kienet kariga li s-saħħa tagħha telet il-fuq minn meta kien Edi Fenek Adami fil-gvern, komplet taħt Lorenz Gonzi, l-istess nafu x'saħħa kellu Chief of Staff, u komplet din il-leġislatura. Jien il-fema tiegħi hija li hemmhekk titagħmel għażla klinika. Irid ikollok persuna li tkun integra, persuna li tkun tal-affarijiet tagħha, però nemmen ukoll li s-setat marbuta ma' dik il-kariga għandhom jitnaqsu. Ġifieri fil-verità inti hemmhekk kap ta' segretarjat. Li kap ta' segretarjat jassumi setat kważi ministerjali. Naħseb li huwa żball. Setat ministerjali huma tad-deputati tal-segretarji parlamentari u tal-ministri. Għax huma akkontabbli lejn il-poplu, għal raġuni sempliċi. Aħna għandna il-mod kif jaħdem l-eżekuttiv tagħna, aħna għandna eżekuttiv elett mill-poplu. U r-raġuni bażika hija l-kontabilità u li inti answerable lejn il-poplu li eleġġiek. Fil-mument li inti tidħol fl-istruttura persuna li kollha setat kważi daqs ta' ministru jew daqs ta' ministru li ma tkunx kontabbli lejn il-poplu, li ma tweġibx lejn il-poplu, hemmhekk jista' jkollok diffikultajiet. Issa hemmhekk ukoll ngħid illi sar xogħol tajjeb, krid inkun populist ngħid kollox ħażin sar le. Sar xogħol tajjeb, sar ħafna xogħol tajjeb, saru żbalji li ma jistgħux jinħafru. Dik hija realtà. U hemmhekk fejn hemm li f'din l-istruttura struttura irid jerfa' ħafna minnha wkoll il-persuna li ħad tiġi eletta bħala mexxej u bħala Prim Ministru. Illi inti jien nemmen li rridu nixħtu iżjed setat fil-kabinett. Li l-kabinett ikun il-post fejn jiġu diskussi id-deċiżjonijiet, mhux biss il-deċiżjonijiet jittellaw quddiem il-kabinett biex jiġu approvati, imma li jmorru lura fejn jiġu diskussi wkoll. Ġifieri il-kunċett naħseb għandu jkun iktar illi l-kabinett ikun parteċipattiv iżjed fid-deċiżjonijiet li jridu jittieħdu. Mhux kwistjoni biss jekk ħadd ittieħed deċiżjoni fuq ġustizzja l-argument ikun biss il-Ministru tal-Ġustizzja li jfassal mbagħad itellaq ħall-approval fil-kabinett, imma għaliex le, jekk hemm idea tajba. Pereżempju kif jinħatar il-Prim Imħallef. Ejja resqu għal diskussjoni. Ħadd l-ewwel idejat inti. U mbagħad timplementa fil-livell ta' Ministeru u erġa' tellajta kabinett għall-approvazzjoni.
tgħidha ħajħu iktar fit-tul, ħanxekklu żjed il-ħidma tal-gvern, possibilment ħatiħu iktar fit-tul, però nemmen ukoll li l-affarijiet iridu jsiru bil-galbu u li rridu bil-forsi rridu jsiru nagħmluhom mod maġġel l-affarijiet, naħseb hemmhekk irridu nagħmlu naqra rating ukoll tal-istrateġija. Li il-mument tal-lum jiddetta aktar prudenza, jiddetta li aktar nimxu bil-galbu, deċiżjonijiet aktar maħsuba, fejn jidħol l-ekonomija ma nistgħux nistennew, hemmhekk hemm deċiżjonijiet li jridu jittieħdu bil-għaġla ma b'mod kawt biex nistabilizzaw l-ekonomija. L-ekonomija da b'saħħitha. Kellna ftit żgħira marret jew stabilizzat ftit, ejja mmexxu hemmhekk iridu jittieħdu deċiżjonijiet ta' malajr. Deċiżjonijiet oħrajn ejja jittieħdu bil-galbu u bħala tim. Jien nemmen ħafna li għandna nkunu tim ta' 37 ruħ maqudin flimkien, naħdmu flimkien u nemmen l-prodott finali meta taħdem flimkien u timplementaħ flimkien ikun wieħed iktar b'saħħtu. Waħda ma teskludix l-oħra. Il-moviment qatt ma kien diżinjat u maħsub biex jeskludi il-prinċipji tradizzjonali tal-Partit Laburista. Jista' jkun li f'mument minnhom ħa direzzjoni ftit differenti minn dak li kien maħsub għalih, imma alla ħares dan il-mument ninalqu fina nfusna jew noħolqu xi mentalità ta' fortizza li ngħidu dan partit tal-Laburisti biss u nħallu lil dak kollha li naqdu ma' dan il-partit mill-2008 l qudiem ikunu second best. Dak żball kruċjali, żball li joħodna f'direzzjoni ta' nissugraw telf elettorali. Dan huwa sejjaħlu moviment, sejjaħlu partit, sejjaħlu isem ieħor. Fuq kollox fis-passat konna nsejħu l-partit moviment tal-ħaddiema. Għaliex niddejqu nsemmuha, m'għandniex niddejqu. Moviment kif inhu llum huwa kunċett iktar wiesa' ta' persuni ta' rida tajba, persuni ġenwini, persuni li lesti jaħdmu għal pajjiż tagħhom, persuni li jemnu li l-Partit Laburista joffri l-aqwa gvern għal pajjiżna. U hemm ħafna eluf illi alright, tradizzjonalment ma kinux jivvotaw lill-Partit Laburista, imma lillum huma konvinti fit-tmexxija tal-Partit Laburista fil-gvern. Jiġifieri s-sigriet naħseb se jkun huwa li nibbilanċjaw dak li għadek kif semmejt li inti, il-prinċipji tradizzjonali tal-Partit Laburista, l-eruq tal-Partit Laburista, ma dawk il-persuni ġenwini u hemm eluf ta' persuni ġenwini illi inaqdu mal-Partit Laburista għalkemm tradizzjonalment ma kinux jivvotaw lill-Partit Laburista, u llum huma konvinti daqshekk u daqsi fil-prinċipji li jsawru l-Partit Laburista. Għaliex li aħna rridu naħdmu flimkien, dak iġib l-aqda, dak iġib l-ugwaljanza, ejja ħanimxu l-qoddim, ma noqgħodux ngħidu ma għax ġara li ġara minħabba hekk jew hekk. Ġara li ġara minħabba fl-aħħar mill-aħħar mhux għax il-kunċett ġenwin falla, għaliex kellek ċirkostanzi individwali li ħaduna f'triq ta' żball. F'ċirkostanza partikolari, u ma ninsewx it-tajjeb kbir li nbena, ejja nħarsu lejn is-sitwazzjoni b'mod pożittiv, sar ħafna u ħafna tajjeb u ħafna ġid. Ma jippruvawx ngħidu jagħtu xi stampa sewda li l-affarijiet huma suwed għax mhumiex. Għandna ċirkostanza waħda li hija sewda, nkunu kapaċi noħorġu minna u nimxu l-qudiem. Naħseb hekk iridu jsiru l-affarijiet. Jiena nemmen li hemm ħafna minn dawk li qed jipprotestaw li qed jipprotestaw b'sens ta' ġenwinità u għaliex verament jemnu li hemm affarijiet li qed jinkwetawhom. Fosthom hemm uħud ftit jew ħafna, naħseb aktar huma ftit, illi qed jużaw l-okkażjoni tal-protesti għal skopijiet oħrajn. U hemmhekk iddejjaqni. U ddejjaqni l-iskop tal-protesta llum. Jiġifieri tgħid li nagħmel distinzjoni bejn protesti li saru ġimagħtej jew 3 ġimgħat ilu u dawk li qed isiru llum. Illum is-sitwazzjoni hija ċara. Prim Ministru ħabbar id-deċiżjoni tiegħu x'inhija, ħabbar ukoll id-dati tal-elezzjoni, data se jkun hemm round wieħed biss tal-elezzjoni għal ħatra ta' mexxej ġdid tal-partit, jiġifieri l-affarijiet għandhom direzzjoni ċara. L-iskop tal-protesta llum qegħdin fil-festi tal-miliet. Għandek komunità ta' negozju fil-belt li qiegħda tibki għaliex niżlel għall-beħ. U ma naħsibx li huwa sew. Jien nifhem il-messaġġ li qed iwassal min qed jipprotesta. Imma jien naraw l-affarijiet fil-kuntest sħiħ tagħhom. Hemm proċess ġudizzjarju li huwa miexi wkoll fil-qorti, hemm affarijiet oħra li jridu jkomplu jissaħħu fl-investigazzjoni, jiena nemmen li l-investigazzjoni ma tistax tiġi magħluqa, tajjeb tresqu 4 persuni, fadal xi ssir iżjed investigazzjoni u tittingħalaq b'mod sodisfaċenti dik l-investigazzjoni, però jien naraw ukoll l-aspett ieħor. Ejja ma ninsewx li fit-toroq tal-belt hemm komunità ta' negozju li jekk se titlef il-perjodu tal-festi ta' bejħ se noħolqulhom problema kbira s-sena d-dieħla. Kirijiet li huma għoljin, hemm spejjeż li huma għoljin, hemm pagi għalihom li huma għoljin, u naħseb il-komunità tan-negozju tagħna ma jixirqilix hekk. U hemm mod kif tipprotesta, jiena nifhem ukoll li l-protesti qas jistgħu jridu jkunu paċifiċi, imma ma niddejjaqx lanqas li l-persuni jollu leħenhom u jgħidu ċertu diskors. Imma hemm ċertu limiti li naħseb m'għandhomx jinqabżu
u f'ċertu okkażjonijiet inqabżu wkoll. Jiena nappella d-deċenza, nappella wkoll il-forzi tal-ordni jagħmlu xogħolhom u ċertu sitwazzjonijiet li mhux tollerabbli ma jiġux tollerati. Il-protesta hija dritt sagrosant ħankun ċar ħafna. Hija dritt sagrosant, però huwa daqstant ieħor obbligu ta' min qed jagħmel il-protesti li jagħmilhom b'mod paċifiku. U nemmen ukoll li meta protesta tagħmilha b'mod paċifiku, sa paċifiku ma jfissirx li talaq ħalek, meta tagħmilhom b'mod paċifiku l-messaġġ jasal aħjar. Jekk il-protesti jsiru b'mod kif għandhom isiru, il-messaġġ jasal aħjar. Però nappella l-prudenza wkoll għaliex barra l-pajjiż qed issir in-naħsara. Barra l-pajjiż li fjum ir-Repubblika jkollok protesta għaddejja waqt li jindaq l-innu Malti, ma tinżilx tajjeb. Mhux qed ngħid li m'hemmx dritt ta' protestanzi, dak huwa dritt li nirrispettah, mhux biss nittollerah imma nirrispettah ukoll, imma hija nkunu bilanċjati f'dak illi nagħmlu. U nemmen ukoll jien m'għandix bżonn ħan nitkellem għalija, m'għandix bżonn protesta biex nieħu d-deċiżjonijiet kollha tajbin li jridu jittieħdu anke jekk ikunu bsin. M'għandix bżonn li jkun hawn protesti fit-toroq għax konvint fid-deċiżjonijiet li rrid nieħu, konvint f'dak li rrid nagħmel u jekk tgħid il-protesta żgur la tgħinni mhux ħanejt fiex kien nilaqqas il-protesta għaliex nibqa' tal-istess fehma ta' xi rid isir. U nemmen li brida tajba il-bidliet li identifikajt sa issa li jridu jsiru bidliet istituzzjonali fost oħrajn. Taħseb huma bidliet li huma raġunati, bidliet li xorta anke kieku ma nqala xejn minn dal-inkwit l-annessa li kellhom isiru, li forsi issa aġġilnihom iżjed jew se naġluhom iżjed minħabba dak li ġara, ma huma bidliet li jridu jsiru. U li fl-aħħar mill-aħħar se nkunu qed nagħmlu bidliet mhux reattivi għaċ-ċirkostanza tal-lum, imma x'kellhom isiru għax nemmnu ġenwinament li kellhom isiru. Jekk ngħidlek li m'għamlux ħsara ma kontx qed ngħid il-verità, iva, ħallu impatt. Ħallu impatt li però ma nemminx li l-impatt ma nistgħux insewwuh. Issa fl-aħħar mill-aħħar imbagħad stal min qed jipprotesta li fil-mument li nibdew nimplementaw il-bidliet ġenwini, u hemmhekk issa t-test tal-ġenwini ta' min-naħa ta' min qed jipprotesta li jiena kif qatt nemmen hemm ħafna li huma ġenwini, hemm oħrajn li jista' jkollhom aġenda differenti. It-test se jiġi fil-mument li nibdew nimplementaw bidliet li huma serji. Mhux bil-fors il-bidliet li qed jgħid u jrid min qed jipprotesta, alla ħares il-gvern, il-policies u d-deċiżjonijiet tal-gvern jiġu iddettati minn min qed jipprotesta. Imma jista' jkollok bidliet li qed jgħidu jitkellmu dwarhom min qed jipprotesta li l-gvern ħoss li ġenwinament għandhom isiru. Illi fil-mument issa li nibdew nimplementaw dak il-bidliet, ma jkollok sitwazzjoni li l-protesti jibqgħu għaddejjin xorta. Jew li tagħmel bidla A, u mbagħad jgħidulek irridu bidla B, u forsi timplementa bidla B u jgħidulek irridu bidla C. Għax imbagħad hemmhekk nibda ngħid hemm raġunijiet oħrajn. Jiġifieri li qed nappella huwa għatuna ċans li ħajkun hemm Prim Ministru ġdid, għatuna ċans li nimplementaw il-bidliet li għandhom isiru, bidliet fl-immedjat ukoll, bidliet b'mod kawt, imma ejja nagħtu nifs lill pajjiż ukoll. Jiġifieri inti li jkollok Diċembru Jannar għaddejjin bil-protesti, ma naħsibx li huwa tajjeb. Fil-waqt li ma nċaħħad naturalment hemm dritt li jekk xorta min qed jipprotesta jħoss li għandu jipprotesta, dak huwa dritt li ma jistax jiġi mċaħħad, però nappella l-prudenza. U ma ninsewx qegħdin f'perjodu fejn nistgħu nġibu ħafna qegħdin fil-festi tal-miliet, ejja nutilizzaw da żmien biex nerġgħu nġibu laqda fil-familji tagħna, laqda madwar il-mejda tal-ikel fil-miliet, laqda li jkollna taħbiberija twien jieħu drink il-belt min Christmas shopping, ejja ħandaħlu dak l-ispirtu sabiħ nerġgħu. U nemmen li ħajjin ukoll anke f'deċiżjonijiet dak li jkollna dik laqda u l-ispirtu sabiħ jgħinu mbagħad anke l-deċiżjonijiet li jridu jittieħdu bħala nazzjon flimkien.